Jistqar li kien mument sinifikanti għal qasam tal-moda lokali, mod partikolari fid-dawl ta' diversi diżinjaturi lokali li qed jimirħu f'dan il-qasam. Lura Malta, wara taħdidiet fil-BRICS Plus Fashion Summit f'Mosca, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Moda, Adrian J. Mizzi, stqar illi skambji kulturali permezz tal-moda għandhom seta' enormi għal pajjiżi bħal Malta li permezz ta' dan il-qasam jistgħu jattiraw turiżmu ta' kwalità ogħla. Il-moħħ wara l-ġimgħa dedikata għal moda, il-Malta Fashion Week stqar li vantaġġ kbir għad-diżinjaturi huwa l-bidla fil-ħsieb fis-suq lokali. Vantaġġ kbir enormi huwa li l-Malti sar japprezza il-prodott Malti. L-għannet meta jkun l-prodott Malti, speċjalment f'din l-industrija tal-moda, tista' tidħol ħanejdulek il-floġġett personali li bniedem jista' jmur u d-diżinjaturi jiddisinjalu l-libsa partikolari għalih. Madankollu huwa jistqar li l-kompetizzjoni hija kbira u għalhekk l-importanza tal-kwalità u s-servizz. Kemm bil-mod l-industrija qiegħda tikber. Aħna bdejna l-Malta Fashion Awards 26 sena ilu. U l-iskop tal-Fashion Awards bdejnihom konna biex inresqu lin-nies speċjalizzati f'din l-industrija jkomplu jipprofessjonalizzaw is-settur tagħhom permezz tat-tagħlim. Is-suq qiegħed hemm, però ovvjament bniedem irid jieħu into consideration il-kwalità u s-servizz li qegħdin noffru mbagħad lill-pubbliku ġenerali fl-aħħar mill-aħħar nikkompetu mal-prodott barrani wkoll li jidħol ġewwa pajjiżna. F'din il-laqgħa ħadu semma l-100 pajjiż u 20 ta' professjonisti influenti fil-qasam tal-moda.